Qed naraw il-każijiet ta' vittmi ta' abbużi kull ma jmur jiżdiedu. Ekstqar ma' Net News Brian Farrugia, l-kap eżekuttiv tal-Victim Support Agency, fejtenna magħna kif il-każijiet din is-sena qabżu l-1000. Iż-żmien tal-COVID u meta jkun hemm persuna li ma tistax toħroġ jew nkella restritta, daw l-affarijiet qed narahom jolgħu. Ġifieri qed naraw każijiet jolgħu. Issa aħna vittmi tal-kriminalità mhux ġast naraw il-persuna li għaddiet mill-esperjenza, imma il-ġenituri tagħhom, il-familjari, ħbieb, neighbors, daw kollha narawhom aħna. On average rate qed naraw bejn 90 to 100 a month u matul din is-sena sfortunatament iva kellna l fuq minn 1000 każ. U qal il-każijiet li raw din is-sena kienu ta' vjolenza domestika, kriminalità, frodi u vjolenza fuq il-medja soċjali. Online qed iħalli effett kbir. Qed naraw kemm fejn jidħol hate speech u hate crime u anke affarijiet li kif qed issemmi tajjeb inti ta' fake profiles u kummenti oħra dejjin. Huwa aċċenna magħna li l-bullying online kiber ħafna f'pajjiżna fil-waqt li dan mhux biss qiegħed isir fl-iskejjel. Bullying online kiber ħafna drabi qed ikollna ħafna underreporting tiegħu jiġifieri persuna jattakkaw online sewwa jgħidu l-affarijiet iweġġewha imma l-persuna ma tafx x'għandha tagħmel. Bullying mhux biss fl-iskejjel isir, bullying isir ukoll mal-anzjani tagħna. Pereżempju qed naraw ħafna abbużi sfortunatament fuq l-anzjani fejn dawn minn għalihom hemm persuna li tista' tafda fuqha u fil-verità ikun qed jabbuża bihom, ikunu qegħdin pereżempju jisirquhom qegħdin mingħajr biħlewwa ġifieri nisirqek biħlewwa. Huwa għalaq b'appell biex wieħed ifittex l-għajnuna u tenna li l-aġenzija li huwa jmexxi tinsab biex tgħin. Jekk inti tħossok influenzat jew fastidjat minn att kriminali, ejja u nisimgħuk. Inti għandek dritt tal-vuċi bħala vittma, għandek dritt ta' rappreżentazzjoni bħala vittma u għandek dritt ukoll li jkollok kwalità ta' ħajja aħjar. James Aronellu, Net News.